Żagħżugħ ta' 26 sena li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti ċaħad diversi akkużi relatati ma' pornografija ta' minuri. Fost l-akkużi kontrih kien hemm dik li produċa u li kellu materjal pornografiku ta' bintu li għad għandha biss 4 snin u li akkwista materjal indiċenti ta' persuni taħt l-età. Huwa mifhum li r-raġel kien niġiel lil bintu tagħmel atti sesswali biex jiġbed il-filmati u mbagħad ipartathom ma' materjal pornografiku ieħor. Minħabba n-natura tal-imputazzjonijiet il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Neville Camilleri ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest. Mara ta' 55 sena li jisimha ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti inħelset mill-arrest wara li fil-qorti affaċċjat akkużi relatati ma' vjolenza domestika. Id-difiża talbet tal-ħelsien mill-arrest iżda l-prosekuzzjoni oġġezzjonat minħabba biża' ta' intralġ ta' provi. Minkejja dan il-parti ċivili li qed tidher f'isem l-allegat vittma saħqet li r-raġel tal-akkużata bl-ebda mod ma jixtieq li l-mara tgħaddi minn xi perjodu ta' priġunerija. Il-qorti laqgħet it-talba l-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet, fosthom fuq depożitu ta' 2000 euro u garanzija personali ta' 5000 euro. Il-mara kienet imwissija biex ma tersaqx lejn l-allegat vittma. Dante Buħaġġar ta' 18-il sena baqa' jinżamm arrestat wara li xaħat li seraq madwar 500 euro fi flus kontanti mingħand membri tal-familja tiegħu. Huwa ġie mixli wkoll li kiser ordni ta' probation mogħtija minn sentenza fl-2020. Il-prosekuzzjoni oġġezzjonata t-talba tal-ħelsien mill-arrest fuq il-bażi ta' intralġ ta' provi u l-qorti ċaħdet din it-talba.